Waqt attività mtella mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal messaġġ pożittiv biex nibqgħu naħdmu flimkien lejn il-vot ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jistqarri li pajjiżna għaddej minn sitwazzjoni delikata ħafna e kif issa l-verità ġiet pruvata fil-qorti b'dawk li suppost iħarsu l-interessi ta' pajjiżna ikunu dawk f'kollużjoni ma' Vital Stewart għad detriment tas-saħħa tal-poplu Malti kollu. Kien hawnhekk meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar illi issa il-verità qed tkompli toħroġ, il-poplu qed jikkonferma kemm kellha raġun Daphne Caruana Galizia illi kienet taħdem qatiħa d-demokrazija sabiex toħroġ il-verità kollha. Bernard Grech fakkar fil-ħidma tal-Europarlamentari David Casa u tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li ilhom snin jaħdmu għal poplu Malti fil-Parlament Ewropew għal kontrarju ta' dak illi jgħid il-Partit Laburista. Fi kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista issa aktar minn qatt qabel il-poplu Malti għandu jkun maqut e kif insista li l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej huma elezzjonijiet importanti ferm. Fid-diskors tiegħu David Casa spjega kif il-politika għandha tkun dik li servi l-poplu li tiddefendi l-interessi tan-nies. Huwa spjega li n-nies li qed jissemmaw li allegatament huma involuti fl-inkjesta tal-Vital Stewart fosthom il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali u d-Deputat Prim Ministru huma individwi li kellhom jaħdmu favur il-pajjiż u għal ġid il-poplu. Iżda l-kuntrarju ta' dan ħasbu biss fihom infushom. Kien hawn illi fakkar li f'dan kollu dejjem għandna niftakru f'min prova jafżana b'dan kollu, Daphne Caruana Galizia, u li huwa għalhekk illi issa aktar minn qatt qabel il-poplu Malti għandu jkun maqut wara l-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola, illi fid-diskors tagħha tkellmet dwar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew 20 sena ta' ħidma frott il-ħolma tal-Partit Nazzjonalista. Ħolma li se nkunu qed nerġgħu nivvutaw għaliha nhar it-8 ta' Ġunju illi ġej, vot illi se jsarraf fl-għażla ta' dawk illi rridu li jirrappreżentawna. U fi kliem Roberta Metsola huwa proprju għalhekk illi kulħadd għandu jivvota.